Kadar mżejna f'dit triq naħseb li għaw. Hello, all right. Naraw barra kemm żejjin. Inti żejjin? Ija. Vera? Kollox fidej? Ija. Ti għamiltu le? Eħe, kollox. Inti għamiltu wkoll? Is-serjetà. Rutger ilu jaħdem fuq dan il-prasepju mindu kellu 10 snin. L-ewwel tiffurma bil-ġablo, u mbagħad tagħmlu gazzetti bil-kollha u pereżempju daw id-djar ta' hekk bis-saldatur nagħmluhom. Jiġri daw xrajthom separati u mbagħad inti bnejt dan il-villaġġ, jiġri da kollu inti għamiltu u x'hekk. Di kaxxa iftaħ taqqabti l-hawnhekk u ta' parsi għaddejja trejn minn ġewwa l-muntanji. Kemm inti lakki imma li tħallik il-mami wkoll, hux. X'paċenzja tiegħu. Rosa li tħallih iżejjed it-tifel. Tħallih ikollok. Kellha problemi jkollok miegħu. Imma lakki. Ma terhom jieħdu pjaċir, atmosfera sabiħa. Għal pittiżjien mendit il-nota li tratta Rutger fi Britain's Got Talent. Rutger, qed naralek dan ir-ritratt hawnhekk ta' Britain's Got Talent. Mela mort fuq inti. Kont mort xi sentej ilu, ma ltqajtx ma Simon Cowell u hekk, imma dik kienet ix-xewqa tiegħi imma m'hemmx tagħmelu. Qaluli vera bravu, ikelli kummenti sbieħ ħafna. U anke oħt Rutger tħobb tkanta. Jingle bells, jingle on the way. All in front there is the rider, one horse open sleigh. Hey, Merry Christmas! Ġejna naraw it-tiżjin tal-iskola ta' San Pawl il-Baħar il-primarja. Kemm għandi memorja hawnhekk ta' meta kont tifla. Naraw it-tiżjin tagħhom. Oh, Christmas tree. Mark, kemm għandkom siġra oriġinali. Dik fija madwar naħseb fija 500 ktieb. Għax inti ma tibnix fuq barra, biss inti tittibni n-nofs ukoll. Christmas tree, thy leaves are F'din l-iskola ġenituri għamlu l-mince pies għal bażar tal-iskola. mince pies in a baker's shop. Tajba ħafna. Ejju xtru minnhom. Nisimgħu ftit il-choir issa tal-iskola. Issa ħaniżlu naraw l-aqwa dekorazzjonijiet tagħna tal-mint li huma tfal tagħna stess. Isbaħ minnhom mawx. jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ġmil ta' presepju fuq il-bejt ta' kollu jiċċaqlaq. Nam, qatt ma rajt presepju bħal dan. La, uniku mawx ġo Malta bħalu. Mawx. Le, mawx. U kif ġitek l-idea allura? 15 sen ilu, rajt kartolina, għed kikun għamlu jiċċala u. Dawk naħseb daqs persuna normali. Iktar, minn pidi daw, kull wieħed fihom daqsik. L-aħwa iktar minn persuna. Charles jgħidilna li kull pastur joħodlu sentej xogħol. Kull wieħed indum sentejn ta' ġifieri biex nagħmlu. Żu kollu makkanika lu. Frida 15 sena ilu bdejtu. 15 sen ilu. Ma kienx iċċaqlaq Le, naħseb. ej, mal-ewwel. Mill-ewwel iċċaqlaq. Kelli San Giuseppe u l-Madonna u l-Bambin. Xan kannaċ lew jollu baxxu rasom. Iżda jek tagħmel ix-xita, x'jiġrilu? Xej, da xita kollox low voltage dan, kollox jaħdmu bi 12 volts, DVD-C tista' tmiss il-wires, ġifieri ma jiġri xejn jibqa' għaddej jaħdem. Muturi kollox ġu xita kollox. Anke r-riħ, ġifieri it-testjat li jekk jagħmel ħafna riħ hekk jiċċaqlu l-pastur ma jiġrilhom xejn. Iżda Charles jgħidilna li l-miliet ma jħobbux. U l-miliet inti tħobbu? Ne, ma ħobbux il-militina. Għax dejjem xi disgrazzja u dejjem xi accident. Allura biex jinallina rasi jiena iddeċidejt nagħmel da. Għax kulħadd jiddeverti, u għalla speċi jien biex niddeverti, għamel da. U issa ġejna għand is-Sur Genovese fir-Rabat. See him lying on a bed of straw, a drafty stable with an open door. Ħafna minn dawn il-prasepi għamluhom l-istudenti tas-Sur Genovese.
the Prince of Glory. Daw kollha studenti għandi minn 10 snin sa 70 sena. To Bethlehem, Nisa u rġiel u tfal. Kulħadd jagħmel prażepju tiegħu, nallimhom kif. just as poor as was the stable then, the Prince of Ara x'bokka jkollhom wara mbagħad meta Kolħa, jagħmluhu. ejwa, għax ikunu Kun sodisfatti. tista' temmen li għamiltu hi. Warek daw ma jkunux qed ngħidlek jafu jaqbdu naffinzer ħanajtek. Imma tant jidħlu fiha. Oh, we're Jesus in the Presepji ta' kull daqs. shepherd swiftly from your stupor rise to see the Savior. U għamla. Per eżempju ġo frame. Għalmi ma kollux fejn, kun jaqbad u jidendlu mal-ħajt u jiġi bi prasjek. Mhix ideja tajba vera. ħafna minn jgħidlek isma' m'għandix fejn għamel prasjek. Stable then, the Prince of Glory.